Stimi preliminari pubblikati mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, il-Eurostat, jindikaw li fl-ewwel xahar tal-gwerra fl-Iran, ir-rata tal-inflazzjoni fiż-żona euro splodiet il fuq minn 1.9% fi frar għal 2.5% f'Marzu. Dan hekk kif il-prezzijiet tal-enerġija żdiedu b'7% fi ftit ġimgħat. B'kuntrast f'Malta l-prezzijiet baqgħu stabbli u bekk ir-rata tal-inflazzjoni f'Malta ma nbidlitx. F'Malta l-inflazzjoni baqgħet fil-livell ta' 2.3%, b'parti sostanzjali miż-żieda fil-prezzijiet tkun minħabba l-prezzijiet ta' titjiriet tal-lukandi u tar-ristoranti. Dan fid-dawl li ħafna turisti Ewropej taħassru b'tajjel f'Ċipru, il-Greċja, it-Turkija, Dubaj u l-Eġittu u minflok jażlu s-sigurtà ta' pajjiżna. Intant fil-pajjiżi madwarna l-afsa tal-prezzijiet jolew irrankazzew. L-aktar milquta fiż-żona euro huma l-familji fil-Kroazja fejn l-inflazzjoni laħqet 4.7% jew aktar mid-doppju ta' pajjiżna. Fil-Litwanja r-rata laħqet 4.5%. Fil-Lussemburgu f'xahar wieħed biss ir-rata tal-inflazzjoni għolet minn 1.8% għal 3.8% f'roċċok fil-prezzijiet tal-fjuwil kif ukoll id-dawl. Fl-Irlanda minn rata ta' 2.5% fi frar issa din tela tal-3.6%. Fil-Ġermanja u Spanja kien hemm żidiet ta' 0.8 punti perċentwali fl-inflazzjoni għal 3.3% u 2.8% rispettivament. Is-swieq finanzjarji qed jantiċipaw li l-Bank Ċentrali Ewropew jibda jikkunsidra żieda fir-rata ta' imax ħalli naqqas id-domanda domestika. Żieda fl-imax tkun tfisser li familji Ewropej li għandhom self fuq djarhom jispiċċaw jaffaċċjaw daqqa oħra li tiżdied ma' dik tal-inflazzjoni fil-prezz tad-dawl u l-fjuwil. B'kuntrast hawn Malta l-banek huma mifquajn bil-likwidità, bid-depożiti magħhom laħqu livelli rekord fl-aħħar xhur.